Quddiem numru mdaqqas ta' persuni li nġabru fajn sielem il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-Gvern se jkompli jaħdem għas-suċċess tal-pajjiż u jipprovdi viżjoni għal Malta l-10 snin li ġejjin. Viżjoni li se tissokta tbiddel il-pajjiż għall-aqwa fl-Ewropa. Priorità ewlenija jibqgħu in-nies. Irridu nxamru kmiemna aktar minn qatt qabel biex dawk in-nies illi għandhom raġun u għadhom ma ħadux ġustizzja joħduha dik il-ġustizzja. Il-Prim Ministru elenka lista ta' miżuri li daħħal fis-seħħ il-Gvern f'dawn it-3 snin. Fost oħrajn it-traħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, it-tnaqqis tal-income tax ta' 3 snin konsekuttivi, lotja ta' 5,000 euro l-koppji li jiżżewġu, childcare centers b'xejn, benefiċċju tal-in-work benefit, żieda fil-pensjonijiet għall-anzjani u għall-persuni b'diżabilità, l-introduzzjoni tal-Unjoni Ċivili u żieda fl-istipendji fost oħrajn. Għalulna li misna nistħu. Jien ma jidirlix li jina u sħabi ħadna xi 500 euro żieda fil-ġimgħa biex għandna nistħu minna. Nistħu minn xiex li zidna x-xogħol u ġibna rekord ta' xogħol. Nistħu li naqqasna il-qat għall-inqas fl-istorja. Nistħu li kabbarna l-ekonomija għal waħda mill-ikbar fl-Ewropa. Dan flimkien ma' rekord fl-ammont ta' turisti li żaru pajjiżna u l-flus li nefqu. Tkabbir rekord fl-industrija tal-films u investiment bla preċedent fil-qasam mediku fil-Gżira Ewċija fost oħrajn. Dan fil-waqt li problema li tħasseb ħafna nies dik tal-immigrazzjoni kienet immaniġjata b'mod aħjar minn snin preċedenti. Dil-lista li tajtkom mhijiex il-lista sħiħa. U l-aħbar ikbar hija illi meta sentejn u nofs oħra niġi qudiemkom u qudiem il-poplu biex nerġa' nitlob il-fiduċja, il-lista ħatkun ferm u ferm akbar minn hekk. Iċ-ċavetta s-suċċess saħaq Joseph Muscat hija s-serenità u l-attitudni pożittiva. Għaldaqstant appella lin-nies biex ma jaqgħux għal provokazzjoni u biex nhar l-ewwel ta' Mejju jingħaqdu miegħu għal dimostrazzjoni. Nhar l-ewwel ta' Mejju tingħaqdu miegħi ħalli niddimostraw favur it-tmexxija illi mixja l quddiem dan il-pajjiż, favur il-pajjiż, favur Malta, favur il-viżjoni tagħna, favur illi Malta tkompli tinbidel, favur Malta b'saħħitha.